Wara pressjoni enormi il prim ministru kellu iċedi. Jutern minn Roberta Bella dwar il-rapport li investiga traċedja ta' Mirjam Paċ u incidenti simili fis sit ta' kostruzzjoni. Għaddew aktar minn 10 xur mill mewt ta' Mirjam Paċ bil-familja tal-vitma u l-poplu malti kollu għadu jistenna azzjoni u dimi traċedji ta' dan it-tip kien f'Marzu tal-2020 meta l-Prim-ministru wieħed reforma f'dan is-settur, riforma li kellha tidħol wara l-vaganzi tas-sajf. Madan kollu għaxar xhur wara l-mewt ta' Mirjam Paċ qabel għadu qiegħed jilab bil-ħin. Fejn f'momenti jiddikjara l-mussi publika l rapporti tal-esperti u mbagħad fti wara imur lura mid-deċiżjonijiet li jikun ħa billi jippreżenta r-rapport fil-Parlament. F'dan il rapport tekniku l-Kumitat tal-Esperti li tqabbdu il gvern sab li jeħtieġ li jsiru tibdiliet għal tul ta' żmien li jitrasformaw l-industrija tal-bini sabiex dan is-settur jopera b'mod modern u jkun fil-livell ta' pajjiżi oħra żviluppati. Forsi ir tal-Kumitat hemm l-introduzzjoni ta' miżuri diretti biex ikunu mnaqsal-prattiċi użi waqt it-tħaffir li tingħata l-opportunità biex l-iskavaru l bini ta' aktar solari jkunu studjati fl-ewwel stadju tal-proġett li jsir titjib fil-qafas eżistenti tal-regolamenti li jkun hemm woli u responsabiltajiet definiti fis-siti li jsir ir-reġistrazzjoni ta' professjonisti kontraturi u operaturi fl-industrija, l-involviment tal-pubbliku speċjalment ta', ta partijiet terzi affettwati mill-iżvilupp u l-użu ta' teknoloġija moderna għal aktar sigurtà fit-tħaffir u l-kostruzzjoni. Il-Komitat u kol fuq l-importanza tal-Aġenzija tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, bħala element kruċjali biex s-seħk t tibdil neċessarju. Fos il-tibdil meħtieċ li t-kellem dwaru l-Komitat, emmu kol il-mod kif jitqatta il-blat fi proġetti ġodda. Bil-metodu fejn il-blat jitqatta eżat mal-bini eżistenti, kif dġajna narraw, eti wassal biex il-blat jiddajf.